ħadd m'għandu dubju. Li l-gvern iwettaq dak li jwiegħed fil-manifest elettorali huwa daħk fil-wiċċ. Hekk sostna l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech meta fuq l-istazzjon tiegħu il-ħadd ma ġarraħx dak li matul il-ġimgħa ħabbar il-gvern, jiġifieri li l-gvern implementa 88% tal-weddiet tal-manifest tiegħu. Issa jiġu ta' issa jibdew jgħidulna minna 75%, minn 80% mill-programm elettorali. Jibdew joħorġu ħafna statistika. Tipprova temmina. Ma meta mbatta sar, meta mbattar għal-fatti tirrealizza li huwa daħ fil-wiċċ. Din id-dikjerazzjoni ta' Bernard Grech ġiet quddiem miżuri soċjali tal-gvern f'pandemija u mhux. Fosthom żieda fiċ-Children's Allowance wara kwarta seklu u sitt żieda fil-pensjonijiet. Dan apparti li l-ħaddiema ħadu l-ġranet leave li jaħbtu festa pubblika u li kienu ttieħdu minn gvern nazzjonalista. Bernard Grech li kienet jitkellem f'Għawdex imbagħad qal il-Partit Nazzjonalista dejjem kien favur il-link permanenti bejn Malta u Għawdex. Imma fuq l-aċċessibilità mbagħad fuq il-kuntatt permanenti, il-Gvern Nazzjonalista kien dejjem favur li jkun hemm xi ħaġa. Iżda minkejja li l-Oppożizzjoni ffutat favur mozzjoni għat-twettiq tal-proġett tal-link permanenti, Bernard Grech saħaq li jrid referendum. Fil-fatt, permezz tad-deputat Awċi Chris Sajt, il-Partit Nazzjonalista kien baqa' ma kkommettix ruħu dwar jekk il-partit hux favur jew kontra l-mina. Il-Partit Nazzjonalista qiegħda huwa favur il-kunċett tal-mina wara li jsiru. L-istudji kollha u jirriżulta li hija fattibbli. Kif nista' ngħidlek illum li nafx ħajkunu l-istudji? Intant dwar l-użu responsabbli tal-kannabis li l-Partit Nazzjonalista ma tal-ebda opinjoni waqt il-perjodu ta' konsultazzjoni pubblika, Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista qed jiddiskuti mingħajr ma semma l-pożizzjoni tiegħu.